Aziz President tar-Reġjun, eżis sindki, persuni distinti, ħuti saċerdoti, intom il-koll li qegħdin hawn il-lejla biex niċċelebraw iwa jum il-mulej, ma wkoll biex niċċelebraw jum Għawdex. Sigmund Bauman, li huwa soċjologu kontemporanju, jgħid xi ħaġa li meta taqraw tipprova tirrifletti fuqha tixxokkjak ftit. Jgħid li meta l-politika taħdem u tistinka l-ewwel qabel kollox għall-flus għall-ekonomija, meta l-politika ssir skjava tal-ekonomija, isek tfajt. Qatta il-Pope Ġomer Ħlanaċ. U min jiflaħ iħawwel. Min jiflaħ iħawwel. Meta il-politika tispiċċa għas-servizz tal-ekonomija. Meta il-politika tispiċċa tfittex biss il-ġid ekonomiku u mhux il-ġid tal-persuni. Tgħidu li l-ġid ekonomiku mhux il-ġid tal-persuni mhux dejjem. Mhux dejjem. Li jien nagħti ħafna flus f'idejn adolescenti huwa ġid ekonomiku imma mhix ġid tal-persuni. Li jien il-ġid ma jitqassamx kif għandu jitqassam u ġid ekonomiku imma mhux ġid komuni. U nistgħu nibqgħu sejrin. Għalfejn qegħdin hawn il-lejla, għalfejn ma niċċelebrawx jum Għawdex mod ieħor għax il-fidi hi importanti għall-politika. Ankun iktar preċiż, l-etika hi importanti għall-politika. L-ewwel li tiġi għall-etika u l-etika tfittex il-ġid komuni. Nagħmel lil ħaddieħor dak li jien nixtieq li ħaddieħor jagħmel lili, ma nagħmilx lil ħaddieħor dak li ma nixtieqx li ħaddieħor jagħmel lili. L-ewwel l-etika. U l-etika tiġi mill-fidi, jgħidulna ħafna filosofi fosthom filosofu kbir tal-morali tal-etika Kant, Immanuel Kant. Jgħidilna li l-etika tiġi mill-esseri, minn kif inhu l-bniedem, minn minhu l-bniedem. U aħna nafu minhu l-bniedem kif inhu l-bniedem jekk inqalbu l-Iskrittura, jekk inħallu lil Alla jkellimna dwaru. Aħna ma nistgħux narfu biżejjed lilna nfusna. Maħniex f'sitwazzjoni ottimali, fl-aħjar post biex niġġudikaw lilna nfusna. Għaliex? Għax ħadd mhu aħjar minn ħadd kollha l-istess. Għandna bżonn ta' għajnejn li jħarsu lejna minn fuq u dawn huma l-għajnejn tal-fidi. Allura l-ewwel l-etika li tiġi mill-fidi. L-etika jiġifieri il-mod kif inġib ruħi, il-mod kif ngħix. L-ewwel qabel kollox. Imbagħad il-politika. L-etika ddawwar il-politika. U imbagħad l-ekonomija. Jekk l-ekonomija tiġri għal rasa u l-etika u l-politika jispiċċaw għas-servizz tal-ekonomija se jkollna taħwida kbira. Forsi bħalma jista' jkun li għandna. Smajnih il-Vanġelu tal-lum, mod sempliċi u ċar. Il-Fariżew li nista' nkun jien, anzi huwa jien il-Fariżew jien Duranton, jien. Għax jekk ma nitlaqx li l-Fariżew huwa jien, il-Vanġelu tal-lum ma jgħidli xejn lili. Ma ngħidu iwa dak mhux jien, dak mhux l-oħrajn, mhux l-oħrajn il-politiċi, le jien il-politiku, jien li nfittex il-flus dawl qabel kollox, jien li nissagrifika kollox għal ġid personali tiegħi, jien. Hekk il-Vanġelu jkellemni. Imma x'din hija r-realtà, din hija l-verità. Għax aħna fil-ftejt li għandna jew fil-ħafna li għandna, kollha kemm aħna faċli nfittxu l-ewwel lil nfusna kif jagħmel il-Fariżew. Tant illi dak meta jmur fit-tempju lanqas jitlob, il-Vanġelu jgħidilna lanqas jitlob imma x'jagħmel jaħseb bejnu u bejn ruħu. Jitlob lilu nnifsu, jirringrazzja lilu nnifsu fil-fatt lil Alla qatt ma jsemmih jibda nrodlok ħajr. Imbagħad għax jien m'iniex żieni, għax jien m'iniex inġust, għax jien m'iniex korrott, m'iniex ħallien. Għax jien ħallien, jien żieni, jien korrott. Jekk ma nitlaqx minn hawn, il-Vanġelu tal-lum ma jgħidli xejn. U dak li qegħdin ngħidu għal ħaddieħor, jekk ma ngħiduhx għalina wkoll, jibqa' dejjem għal ħaddieħor u ma nibdew minn imkien. Jien ma nibda minn imkien. Il-Vanġelu tal-lum isemmi 3 difetti li kellu l-pubblikan. Ħalliel,
Jien minix ħalliel, minix inġust u minix żieni. It-tlet dnubiet li hemm fil-qalb tiegħi, qegħdin hemm fil-qalb. Tiegħi iwa tiegħi. U tagħna l-koll rridu naċċettawha, nammettuha quddiem Alla. Hemm żiemel maħrub fil-qalb tagħna li jfittex il-flus li ilu nnifsu l-ewwel qabel kollox. L-inġustizzja x'inhi? L-inġustizzja hawnhekk f'dan il-każ il-Vanġelu jrid ifisser meta jien nieħu l-premju flok ħaddieħor. Meta jien nidher wara li ħaddieħor ikun ħadem. Meta jien nieħu l-prosit wara li ħaddieħor ikun għamel is-sakrifiċċju. L-apparenza li nidher. U iż-żina. Meta jien il-persuni ta' madwari ma nfittixhomx biex inħobbhom u biex naqdihom le, imma biex ninqedgħu biex nisraqhom. Jien inħares lejn mara, inħares lejn raġel biex nisirqu. Jista' jkun li l-kuxjenza tagħna tibda bil-mod il-mod issir illupjata. Ma tibqax tħoss. F'dawn it-tliet aspetti tal-ħajja u nibdew niġġustifikaw u iwa mhux kulħadd hekk jagħmel u iwa jien x'għamel daqshekk u iwa. U minn hawn jibda jmur lura raħal, minn hawn jibda jmur lura pajjiż, minn hawn tibda tmur lura gżira. Jekk tonqos l-etika. Imma kif qegħdin ngħidu, l-etika hija frott tal-fidi. U l-Vanġelu tal-lum jgħidilna b'mod ċar u sabiħ immens. Għaliex? Il-pubblikan. Iwa jien il-pubblikan, jien il-Fariżew, u għax jien il-Fariżew jien il-pubblikan. U għax jien il-Fariżew u naċċetta li jien il-Fariżew irid imur quddiem Alla kif qed nagħmel illum u ngħidlu Kyrie eleison. Ħenna li jagħmlu lej jien midneb. Ħenna li jagħmlu lej għax jien nara solt nara kif nagħmel biex nieħdu. Ħenna li jagħmlu lej għax jien nara kif nagħmel biex nieħu l-prosit minn flok ħaddieħor. Ħenna li jagħmlu lej għax jien żieni, jien qalbi żienja. Ħenna li jagħmlu lej. Kemm għandna bżonna l-fidi biex ikollna etika vera, biex nibdew niddiljaw fl-imkien ta' nies ta' veru. U allura jkollna politika serja li tħares il-ġid tal-persuni, il-ġid komuni. Jalla din tkun it-talba tagħna llejla għal-Għawdex tagħna, għal-Malta tagħna. Irrid nibda jien imma li Mater Teresa darba kif tafu min jaf kemm il-darba smajtuha qalula inti minn għalik se tbiddel id-dinja għaw daqshekk nies kulħadd jirraġuna bil-maqlub tiegħek. Kif se tbiddel għad-dinja? Qaltilhom Mater Teresa, qaltilhom jekk ninbidel jien u tinbidel int, diġà jkunu nbidlu tnejn. Imma rrid nibda jien Don Anton jien. Il-mulejja tina li l-Għawdex tagħna nibdew nbidlu aħna fil-qalb tagħna. Ma nistennewx il-ħadd ieħor. Għax jien inkun insuq il-karozza u ingerger għall-karozzi l-oħra u jien inkun fil-karozza. Għax jien nagħti d-dar tiegħi biex tinbena flettijiet u ingerger li Għawdex sar kollu krejnijiet. Jien. Ma tiegħi niġġustifikah ta' ħadd ieħor le. Fariżew u mhux pubblikan.